L-Assoċjazzjoni Maltija tar-Ramblers din l-Art Helwa Friends of the Earth flimkien l-Ambjent Aħjar u l-Moviment Organiku Agrikolu Malti b'vuċi waħda jikkundannaw id-deċiżjoni tal-MEPA li tħalli l-powerstation il-ġdida taħdem bil-heavy fuel oil għal 8 xhur. Din id-deċiżjoni li ser tħalli impatt fuq is-saħħa tal-poplu Malti li ma fattur fi kliem Alex Vella, President tar-Ramblers, ma kienx ikkunsidrat mill-MEPA. Il-ħajja u s-saħħa tan-nies Maltin, speċjalment dak li jqogħdu fis-South, m'għandux valur, ma tistax biex tisranka l-flus, tpoġġi għal riskju is-saħħa ta' dawn in-nies. Il-5 għaqdiet ambjentali jakkużaw lill-MEPA li ħadet id-deċiżjoni favur l-aktar żejt li nniġġes fuq rapport żbaljat tal-KPMG. L-ispiża mhijiex korretta dak li qegħdin ngħidu aħna, l-ispiża mhijiex ikkalkulata sew, le. Dak li qed ngħidu. Waqt is-smigħ tal-kawża quddiem il-MEPA, uffiċjali tal-Enemalta ma ddefendewx ir-rapport tal-KPMG minkejja li kien fl-interess tagħhom. Anke l-Kunsilli Lokali ta' Marsaxlok, Zejtun u Birzebbuġa ikkritikaw dan ir-rapport li jagħti stampa falsa ta' kemm l-ispiża li kieku l-MEPA ddeċidiet li powerstation ta' Delimara titħaddem bil-gasoil li jniġġes ħafna anqas mill-heavy fuel oil. L-għaqdiet ambjentali temmew jirrimarkaw li r-rapport żbaljat iddaħħal fl-aħħar mument u ma kienx parti mis-sottomissjoni oriġinali għas-smigħ quddiem il-MEPA.